4 snin biss wara li pajjiżna nefaq 700 miljun euro biex bena l-Isptar Mater Dei se jintefqu 12 miljun euro oħra biex jinkera bil-possibilità li jinxtara l-Isptar St Philips. Iżda fi kliem il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar, il-problema tan-nuqqas tas-sodod xorta se tibqa' hemm. Nifhmuh. Dan l-isptar mhuwiex qiegħed jinxtara, mhuwiex qiegħed jiġi mikri biex insolvu s-soluzzjoni biex insolvu il-problema tas-sodod ta' Mater Dei. Minkejja dawk il-sit ta' St Philips Frank Portelli kien sejjaħ bħala horror stories fil-Mater Dei ta' nies mitfuha fl-stretchers fil-kurituri tal-isptar, fi kliem il-Ministru tas-Saħħa il-Mater Dei qed jaħdem b'mod eċċellenti. Bħala sptar akut, Mater Dei qed jiffunzjona b'mod eċċellenti. Fil-programm dis-set Joe Cassar qal ju joġġezzjona għal min jargumenta li bil-ftehim ma' St Philips il-Gvern se jipprova jidher li qed jagħmel xi ħaġa qabel l-elezzjoni ġenerali. Qiegħda tgħid li aħna ħanamluh biss għal electoral gain biex nirrilivjaw is-sodod. Hemmhekk jiena għandi oġġezzjoni serja ħafna. Waqt li nhar l-erba' l-kuntratt ta' St Philips se jitressaq fuq l-aġenda tal-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi, il-Ministru Tonio Fenech qed jibqa' jinsisti li l-Gvern se jkun qed jiffirma l-kuntratt fil-jiem li ġejjin.